Għal dan il-gvern iż-żgħażagħ il se jkunu priorità aktar minn qat qabel, dan intqal mill-Ministru l inklużjoni um u l-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli u mis segretarju Parlamentari għall-Isport, ir-Rekreazzjoni u l aqdiet Volontarji Klifting Grima, waqt laqgħa mal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ u l-Aġenzija Żgħażagħ il-ministru Farrugia Portelli għalet li dan il-gvern dejjem rali li jpoġġi l-iżgħażagħ fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. B'mod aktar tangibli aħna fil-verità nkunu qed fl flimkien il-kelma inklużjoni mal-ħidma taż-żgħażagħ. Kien -ma ta gvern il wkoll illi fis-stin illi għaddew propju sentejn Qagħda ir-riforma tal-vot sittax u nħarsu lddiem għall-aktar hitma flimkien ma' Zazaħ Mandinw Wawti. Is-Segretarju Parlamentari Grima għal kif was korret li jħat liż-żgħażagħ b'xi mod barra mill-politika ta' dan il-Gvern, saħaq kif kien huwa responsabbli mill-qasam taż-żaħ. Z-zażagħ jieqpew parti ċentrali minn dik li hija l-politika tal-Gvern. Aħna nemnu li żagħżah ta' bilħaq jistgħu ilhom rwol ċentrali għandhom importanza kbira fis-soċjetà tagħna. U allura ħankom nasiguraw li bħala Gvern natu lodda kellu neċessari liż-żagħżach sabiex nassiguraw li dawn jiżviluppaw b'mod Il-President tal-Kunsill Nazzjonali ta' Zazax, Kjara Vassallo saħqet kif il-ħidma se tibqa' bħal qabel. Konfermajna li ħaqser mukemma naħdmu kemm mas-Segretarjat kif ukoll mal-Aġenzija Żagħżagħ biex dejjem nassiguraw li żagħżagħ jibqgħu priorità u aħna dejjem ħonkomplu nagħtu l-konsultazzjoni tagħna fuq żagħżagħ għandhom bżonn f'Malta.